Mill-4 filgħodu l-kumpanija Arms trasferit l-uffiċini tagħha minn ħalluqa għal Gotthard House. Fl-ewwel jum ta' ħidma tal-Arms minn dawn l-uffiċini l-ġodda tfaċċew problemi tekniċi li kienu ikkaratterizzaw il-ħidma ta' din il-kumpanija bħal dan iż-żmien sena. Kull min l-4 filgħodu rid jaċċessja s-sit elettroniku tal-Arms sab li dan ma kienx qed jaħdem. Dan kien ikkonfermat minn rappreżentanta tal-Arms Limited meta dalgħodu sar kuntatt mal-Customer Care. Arms Limited, good morning. Speaking, how may I help you? Nipprova naċċessa il-website tal-Arms u Mela, għandek hemm problema bis-sistema ta'. Staqsejnija lil tal-Customer Care tal-Arms jekk jafux meta kienet se tissolva l-problema, iżda ma kellhomx idea. Ifhimni ma nkunx naf minn hawnhekk, naf li qed jirranġawha ġifieri għax kien hemm xi kellhom xi fault u qed jirranġawha. Fil-każ jekk ikollok ċans iċċekkja naqra ġifieri forsi s-sistema tidħol qed tifhem? Staqsejna x'nistgħu nagħmlu biex inħallsu l-kontijiet mis-sit tal-Arms. It-tweġiba li ngħatajna kienet biex nużaw is-servizz tal-Internet Banking ta' wieħed mill-banek ewlenin. Sewwa, fil-każ inti għandek Internet Banking tagħmlu through Internet Banking? Iva għandi Iva. Mela tista' tagħmel through Internet Banking nitħallsu l-konta. Ma kienitx iżda biss din waħda mill-problemi tekniċi li kellha l-Arms fl-ewwel jum ta' operat minn bla tal-bajda. In-numru tat-telefon li jen fuq direttorju online li permezz tiegħu suppost isir kuntatt mal-Arms fil-verità ma jeżistix. L-unika mod ta' kif wieħed jista' jaqbad ma' Arms Limited huwa permezz tal-linja tal-helpline b'numru differenti minn dak li jidher fuq id-direttorju.